Il-ħaddiema fis-settur pubbliku għandhom semewlieni biex jagħmlu minn pajjiżna post aħjar għaċ-ċittadini tiegħu. Kien b'dan il-mod ċar li l-Prim Ministru Robert Abela tkellem fil-ġimgħa dedikata s-servizz pubbliku bit-tema "Is-servizz pubbliku dejjem miegħek". Il-Prim Ministru nota li fl-aħħar snin sar investiment fin-nies għan-nies u kull uffiċjal fis-servizz pubbliku huwa kruċjali biex is-servizz jingħata bl-aħjar mod. Meta elenka diversi miżuri li kien hemm inqalu ma impossibbli biex jitwettqu bħal programm ta' 700 miljun euro biex jinbidlu l-wuċuħ tal-pajjiż, jiġifieri it-toroq, il-Prim Ministru qal li l-uffiċjali pubbliċi jinsabu impenjati biex il-Maltin u l-Awċin itejbu l-livell tal-għajxin tagħhom. Il-Prim Ministru fakkar ukoll fl-istħarriġ tal-Eurobarometru li juri li l-fiduċja tal-pubbliku fis-servizz pubbliku Malti żdiedet b'ammont sostanzjali. Għax kellu direzzjoni ċara mill-Gvern, is-servizz pubbliku kien fl-aqwa tiegħu biex iwassal is-servizzi li jistrieħu fuqhom il-Maltin u l-Awċin u jimplementa b'mod effettiv il-miżuri mwiegħda fil-programm elettorali tal-Gvern li se jkomplu jtejbu il-kwalità tal-ħajja tal-poplu tagħna. Il-Prim Ministru taħarsa lejn ix-xogħol li sar mill-bidu tal-pandemija fejn il-ħaddiema taċ-ċivil għamu għall-okkażjoni biex mhux biss iġibu lura f'pajjiża eluf ta' Maltin li kienu jinsabu barra minn xtutna iżda adattaw xogħolhom u sabu modi innovattivi biex iwiġbu minnu fih għal ħtiġijiet ġodda. B'sodisfazzjon ngħid lil ħaddiema fiċ-ċivil għamu għall-okkażjoni. Ħadmu bla qiegħda biex għenuna nimplementaw id-deċiżjonijiet li ħadna bħala Gvern biex inħarsu s-saħħa u l-għajxien tal-poplu Malti u Awċi. Biżejjed ngħid li s-servizz tal-1-5-3 waslulu medja ta' 60,000 telefonata fix-xahar u 30,000 oħra matul ix-xhur tal-COVID-19.